irkupru, tkabbir u suċċess. L-aħjar żmien għall-bidla. Hija din it-tema tad-dokument ta' qabel il-budget li għal sena oħra il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta b'mod mill-aktar pożittiv u proattiv. Jidher ċar li l-imsieħba soċjali kull sena ikollhom interess kbir illi jaraw x'ħajkunu u x'inhuma anki il-proposti ma mhux biss il-proposti ma l-viżjoni tagħna ekonomika fid-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista. Allura llum bħalma minna kull sena f'dawn l-aħħar snin erġajna ltqajna mal-imsieħba soċjali, spjegajnilhom u anke urejnihom x'inhi l-viżjoni tagħna u anke id-dettalji ta' numru ta' miżuri aħna nixtiequ li jittieħdu fil-budget għas-sena li ġejja. Kenna reazzjoni pożittiva ħafna minn kull sieħeb soċjali li attenda u anke apprezzaw ħafna fejn aħna ħadna, issellifna xi proposti milli kienu ppreżentaw l-imsieħba soċjali stess u anke rikonoxxejna wkoll ix-xogħol siwi l-proposti siwja li anke huma ppreżentaw. Dan id-dokument kien preżentat mill-Partit Nazzjonalista lil korpi kostitwiti u lill-imsieħba soċjali fid-Dar Ċentrali waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha kien spjegat fid-dettall dan id-dokument li jikkonċentra fuq 5 temi: is-saltna tad-dritt, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-governanza tajba, l-impatt tal-COVID-19 fuq l-ekonomija u s-soċjetà, l-istat tal-finanzi pubbliċi, is-suq tax-xogħol u opportunitajiet ekonomiċi ġodda għaliex il-Partit Nazzjonalista jemmen li s-sitwazzjoni kif inhi bħalissa qed tina opportunità li jkun hemm trasformazzjoni tal-ekonomija tagħna. Proposti li fihom tibqa' tingħata importanza lill-ambjent ta' madwarna b'aċċenn partikolari lejn is-sostenibilità. Proposti li jindirizzaw ukoll il-problemi tal-għoli tal-ħajja li diversi familji Maltin u Għawċin qed jisqu li għandhom jiġu indirizzati mill-Gvern. Apparti minn hekk, il-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista jagħti wkoll ħarsa holistika lejn il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna meta mqabbla mal-bqija tal-Unjoni Ewropea u d-dinja. Bernard Gregg fakkar li wara snin ta' għaqal fit-tmexxija taħt Gvern Nazzjonalista pajjiżna kellu surplus fiskali fil-finanzi tal-pajjiż u saħaq li taħt Gvern Laburista is-sitwazzjoni nqalbet ta' taħt fuq minħabba l-użu ħażin ta' flus il-poplu fost l-oħrajn bil-kuntratti ma' Vitals, Steward u Electrogas. Gvern li rabat lilna biex nonfqu miljuni kbar ta' flus mingħajr ma ningħataw servizz tal-aħjar kwalità. Bernard Gregg wiegħed li gvern ġdid immexxi minnu se jaqta' l-ħela u l-ineffiċjenza biex verament igawdi l-poplu Malti u Għawċi kollu. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco ta' dettalji ta' aktar minn 55 proposta li fih dan id-dokument. Proposti li huma direttament intiżi biex il-kwalità tal-ħajja ta' kull individwu tkun l-aħjar possibbli. Jekk iridu verament ikollna futur tal-pajjiż, inutli nitkellmu dwar tkabbir ekonomiku insostenibbli, it-tkabbir ekonomiku, l-iżvilupp ekonomiku. L-ekonomija l-ġdida għandha jkollha is-sostenibilità bħala il-fulcrum tagħha. Qabel ma nagħmlu xi ħaġa għandna nsaqsu dana sostenibbli jew le. Da jilaħħaq ma' sustainable targets tagħna jew le. Jekk ir-risposta hija le, għandna bżonn inwarbuha. Mario De Marco spjega kif id-deficit ta' pajjiżna huwa fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea 12%. Fil-fatt din is-sena huwa proġettat li d-deficit ta' pajjiżna jkun ta' 1.6 biljun euro. Dan ifisser li fl-aħħar ftit snin it-total ta' dejn pubbliku laħaq total ta' 2.6 biljun. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg u d-deputat Mario De Marco kienu akkumpanjati mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino.